ta' fejn jidħlu n-nies imġarba u li bihom tipprova tara kif se tgħinhom. Illum ħsibna wkoll kif se nkunu ta' għajnuna anke permezz ta' din l-opra soċjali, mhux is-soltu ta' ħanut li fil-fatt huwa miġmuħ minn affarijiet il-bies speċjalment li ġejjin b'donazzjonijiet minn in-nies stess. U li fil-fatt il-ħtiegħu se jmorru kollha anki għal nies li għandhom bżonn l-għajnuna. L-iskop tal-ħanut huwa li nagħmlu ħwejjeġ available għall pubbliku bi prezz baxx. U l-iskop huwa li biex dawk il-bżonnijiet li hemm fil-komunità jiġu indirizzati mara l-komunità qed tgħin il-komunità stess. Hemm ukoll element tal-ambjent li minħabba li qed nerġgħu niċċirkola ħwejjeġ li kieku kienu ħajmorru għar-rimi meta fir-realtà huma tajbin qed ngħinu wkoll l-ambjent dina is-sitwazzjoni. L-għodwa tajba, nilqakom għal-quddisa tal-lum immexxija minn Patri Leslie Gatt, provinċjal tal-Ordni Agostinjan f'Malta. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. U tinilqakom għal din l-Ewkaristija li ser niċċelebraw flimkien. Il-kelma ta' Alla llum tistidilna biex ikonna qalb sempliċi bħal tat-tfal, qalb ġenwina, qalb miftuħa għall-oħrajn. Ejjew kun nitolbu l-mulej sabiex itina l-grazzja ngħixu din l-Ewkaristija nisimgħu il-kelma tiegħu b'qalbna miftuħa dejjem aktar għalih. Nitolbu maħfra lil mulej tan-nuqqasijiet tagħna, nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emin, billi ħallejt dmirijieti. Ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija din Verġni, l-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Biħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, aħna nagħmlu l-qalb u nsejħulek missier, saħħaħ fina l-ispirtu tal-uliet adottivi tiegħek biex jisħoq inna niksbu l-wirt li inti wettna bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb ta' Ġożwe. F'dak iż-żmien Ġożwe qal lill-poplu: għalhekk issa jibżgħu mill-mulej, għaqduh bir-reqqa u l-fedeltà. Warbu lill-allat li missirijietkom qdew li hemm fix-xmara u fejn u fl-Eġittu. U għaqdu l-mulej. U jekk ma joġobkomx taqdu lill-mulej, għażlu llum lil min tridu taqdu, jekk hux l-allat li kienu jaqdu lil missirijietkom li hemm mix-xmara, jew l-allat tal-ammurin li fartom qegħdin tagħmru, imma jien u dari naqdu lill-mulej. U l-poplu kollu wieġeb u qal: ma jkun qatt li aħna nħallu l-mulej biex naqdu allat oħra, għax kien il-mulej Alla tagħna li tella lilna u l-missirijietna mill-art tal-Eġittu, minn dar il-jasar u li jagħmel qudiemna stess dawn il-ħwejjeġ kbar,
u ħarisna matul it-triq kollha li minna għaddejna u fost il-popli li minn ġo nofshom samna. U l-mulej keċċa minn qudiemna il-popli kollha u l-ammurin li kienu jagħmru fl-art. Għalhekk aħna wkoll lill-mulej naqdu għaliex hu Alla tagħna. U Ġoswe wieġeb lill-poplu: intom ma tifilħux taqdu lill-mulej għaliex huwa Alla qaddis, Alla għajjur, huwa ma jaħfrilkomx dnubietkom u ħtijietkom. Għax jekk intom titilqu l-mulej biex taqdu Alla barranin, u idur kontra tagħkom, jaħqarkom u jeqritkom wara li jkun għamlilkom il-ġid. U l-poplu wieġeb lil Ġoswe: le, għax aħna il-mulej ser naqdu. Ġoswe wieġeb lill-poplu: kunu xhieda intom għalikom infuskom li intom għażiltu l-mulej biex taqdu lilu. U huma wieġbu: niġdu aħna. Mela issa naħħu lill-allat barranin li hemm f'nofskom u dawru qalbkom lejn il-mulej Alla ta' Iżrael. U l-poplu wieġeb lil Ġoswe: lill-mulej Alla tagħna naqdu u leħnu nisimgħu. Hekk Ġoswe dakinhar għamel patt mal-poplu u taħ il-liġijiet u l-ordnijiet f'Sikem. Ġoswe kiteb dan il-kliem kollu fil-ktieb tal-liġi ta' Alla u ħaġebla kbira u waqqafha hemm taħt il-balluta li hemm fis-santwarju tal-mulej. U Ġoswe qal lill-poplu kollu: araw, din il-ġebla tkun għalina xhieda għax hi semet il-kliem kollu tal-mulej li qalilna u jkun għalikom xhieda li ma tiġħdux lill-Alla tagħkom. U Ġoswe bat lill-poplu u lil kulħadd fl-art tiegħu. Wara din il-ġrajja miet Ġoswe bin Nun, għaddej tal-mulej, fl-omor ta' 110 snin. Il-kelma tal-mulej: inroddu ħajr lill-Alla. Għas-salm inwieġbu flimkien: mulej, inti is-sem ta' wirti. Mulej, inti is-sem ta' wirti. Ħarisni u Alla għax fik jien nistken. Jien qed lill-mulej: int sidi. Mulej, inti is-sem tal-wirt u r-risq tiegħi. Inti iżżomm f'idejk xortija. Flimkien: mulej, inti is-sem ta' wirti. Imbierek il-mulej li tani l-fema. Imqar bil-lej qalbi tal-limni. Inżomm il-mulej dejjem qudiemi għax bih fleminti qatt ma nitħarrek. Flimkien: mulej, inti is-sem ta' wirti. Int tallimni fit-triq tal-ħajja, hemm il-milja tal-ferħ quddiemek, hemm l-għaxqa għal dejjem flemintek. Flimkien: mulej, inti is-sem ta' wirti. Infaħrek missier sit is-sema u l-art għax inti dawn il-ħwieġ tas-saltna u rejthom li ċkejknin. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien resqu quddiem Ġesu xi tfal żgħar biex iqiegħdhom qiegħed idejh fuqhom u jitlob għalihom. Iżda d-dixxipli qabdu jgħitu magħhom. U Ġesu qalilhom: ħalluhom it-tfal iż-żgħar jiġu għandi u la żommuhomx għax ta' minnu bħalhom hija saltna ta' smewwiet. Imbagħad qiegħed idejh fuqhom u telaq minn hemm. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Test tal-Vanġelu li tpoġġi qudiemna l-liturġija tal-lum huwa test li l-kol kemm aħna smajna min jaf kemm il-darba jibda b'dan il-ġest ħelu spontanju tan-nies li jieħdu l-tfal żgħar għand Ġesu. Jgħidilna t-test biex iqiegħed idejh fuqhom u biex jitlob għalihom.
U kemmu ġest sabiħ li naħseb jitlob minna anke li nieqfu ftit fuqu u nirriflettu ftit fuq din l-spontanjetà li hekk saret parti mill-ħajja ta' dawn in-nies li kienu jimxu ma' Ġesu. Hija riflessjoni li tajjeb li nagħmlu anki aħna. Meta kultant forsi it-tfal isiru anki skuża jew isiru anki raġuni biex jiena naqta' qalbi immur il-Knisja jew biex jiena forsi nsiba diffiċli iktar biex immur il-Knisja. Kemmu sabiħ din l-ispontanjetà li nitalmu nieħdu t-tfal għand Ġesu. Xi drabi forsi konna anki aħna bħad disċipli ta' Ġesu li forsi ħarisna bl-ikraħ għax konna l-Knisja u rajna t-tfal jiġru, jew konna l-Knisja u smajna t-tfal jibku. Forsi mħadniex gost bihom. Xi drabi forsi konna anki aħna li ħloqna wisq riġidità fil-knejjes tagħna, fil-liturġiji tagħna, b'mod li insibu ruħna skomdi li jkun hemm it-tfal. Xi drabi forsi konna anki aħna li bnejna soċjetà jew li qed nibnu soċjetà li ma tħoss daqshekk il-bżonn li trawwem it-tfal jersqu lejn Ġesu. U allura hekk sabiħ tal-li nagħllmu lit-tfal tagħna minn meta żgħar it-talb l-iktar bażiku li nagħllmu lit-tfal tagħna anki sempliċiment iroddu s-salib, ġifieri mhux qed nitkellmu biss fuq li nieħdu lit-tfal tagħna l-Knisja, imma kemmu sabiħ li l-tfal nagħllmuhom jikbru fl-esperjenza ta' Ġesu, jikbru f'dan il-bżonn li nkunu ħbieb ta' Ġesu, li nkunu qrib ta' Ġesu. U allura nagħllmuhom jitolbu. U allura nagħllmuhom jifirħu bil-iktar affarijiet sempliċi tal-preżenza ta' Ġesu fil-ħajja tagħna. Biex ma nirriskjawx li nkunu aħna li noqtlu dan l-ispirtu spontanju fir-relazzjoni tagħna ma' Ġesu u fir-relazzjoni tal-familji tagħna ma' Ġesu. Ġesu jkompli imbagħad u jgħidilhom ħalluhom it-tfal iż-żgħar jiġu għandi. U la żommuhomx u mbagħad idur fuqhom għax ta' minnu bħalhom hija saltna ta' smewiet. U allura li sedina li qed jagħmlilna Ġesu hija mhux talli li ma nieħdux it-tfal il-Knisja talli aħna rridu nkunu bħalhom. U dik mistoqsija li rridu nagħmlu. Xi fisser li jiena nkun bħat-tfal? Xi fisser meta Ġesu qed jgħidilna kunu bħat-tfal? Xi fisser x'għandi nagħmel jien biex nikber fl-ispirtu ġenwin tiegħi tat-tfal? U li tikber f'din l-attitudni ifisser kultant li nitalmu naħfru iktar, kultant li innaqsu l-eżiġenzi kbar tagħna li noħolqu fis-soċjetà, kultant li nitalmu nkunu iktar sempliċi fil-ġesti tagħna, fil-mod ta' kif nirrelataw ma' xulxin, nitalmu nżommu inqas għal xulxin. U dawn huma kollha esperjenzi żgħar li permezz tagħhom ikonna din il-qalb sempliċi u din l-attitudni sempliċi bħal tat-tfal biex permezz tagħha nitalmu anki nersqu aktar u nikbru aktar fil-mixja tagħna lejn is-saltna tas-smewiet. L-aħwa nitolbu b'sempliċità u fiduċja lil missier tagħna tas-smewiet li jagħti s-saltna tiegħu li ċkejknin u ngħidulu mulej tiġi saltnatek. Mulej tiġi saltnatek. Għall-Knisja sabiex tesprimi l-imħabba ta' Alla lejn iċkejknin u l-abbandunati nitolbu. Mulej tiġi saltnatek.
għal pajjiżi sottosviluppati sabiex bil-għajnuna ta' kulħadd jiggarantixxu ikel biżżejjed u edukazzjoni xierqa lit-tfal nitolbu. Mulej tiġi saltnatek. Għażar li qegħdin ibatu minħabba li ġew abbużati mill-kbar sabiex isibu min jgħinhom jibdew ħajja ġdida nitolbu. Mulej tiġi saltnatek. Għalina sabiex infittxu li ngħixu ħajjitna fis-sempliċità u nkunu kapaċi nilqgħu bil-ferħ id-doni li l-mulej jagħtina fil-ħajja tagħna ta' kuljum nitolbu. Mulej tiġi saltnatek. Isma' missier it-talb ta' wliedek u kattar il-fiduċja tagħna fl-imħabba u l-providenza tiegħek bla qies. Bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ħares bis-siliem mulej lejn il-Knisja tiegħek u ilqa' l-offerti li qiegħda tagħmillek għax kont int fil-ħniena tiegħek li tajta l-grazzja li toffrihomlok u bil-qawwa tiegħek biddilhom għalina fis-sagrament tas-salvazzjoni tagħna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżikħajr il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwaw xieraq. Sewwaw xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullum kien iroddu lek ħajr. Għat li xejn ma teħtieġ it-tifħir tagħna inti jogħġbok tagħtina l-grazzja biex minn qalbna nroddulek ħajr. Għax jekk il-ġieħ li nagħtuk ma jżidlek xejn fik innifsek imma lilna jiswilna s-salvazzjoni. Għalhekk nissieħbu mal-qtajja tal-anġli u b'ferħ kbir infaħruk u ntennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewiet. Qaddis tas-sew int mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn raj ħibati ħalħobs rat il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħal kalċi reġa' rat il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet.
għamlu dan b'tifkira tiegħi. Ħuti dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rrodulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċċo kontana nitolbu l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Charles, l-Isqof Joseph li qed jgħinu, l-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk għatilina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, ma' raġel tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew nitolbu flimkien dik it-talba li għallimna Sidna Ġesu Kristu. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna d-dubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Ħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-Apostli tiegħek inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi, la tħares lejn dubietna, żaħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u l-għaqda li inti trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. U l-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu l-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa.
flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbuk mulej biex it-tqarbina li għamilna bis-sagramenti tiegħek issalvana u twettaqna fid-dawl tal-verità tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Jiberikom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Imbirku l-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Hekk kif naslu fit-tmiem il-quddiesa ċċelebrata minn Patri Leslie Gatt, infakrukom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta jista' jagħti donazzjoni billi jidħol fuq il-website knisja.mt/donazzjonijiet. Il-kumplament tal-jum it-tajjeb. Fost il-ħidma intensiva li għandha l-Knisja u Malta fejn jidħlu n-nies imġarba u li bihom tipprova tara kif se tgħinhom, illum ħsibna wkoll kif se nkunu ta' għajnuna anke permezz ta' din l-opra soċjali, mhux is-soltu ta' ħanut. Li fil-fatt huwa miġmuħ minn affarijiet il-bies speċjalment li ġejjin donazzjonijiet minn in-nies stess. U li fil-fatt il-ħtiegħu se jmorru kollha anki għal nies li għandhom bżonn l-għajnuna. L-iskop tal-ħanut huwa li nagħmlu ħwejjeġ available għall pubbliku bi prezz baxx. U l-iskop huwa li biex dawk il-bżonnijiet li hemm fil-komunità jiġu indirizzati minn l-komunità qed tgħin il-komunità stess. Hemm ukoll element tal-ambjent li minħabba li qed nerġgħu niċċirkolaw ħwejjeġ li kieku kienu ħajmorru għar-rimmi meta fir-realtà huma tajbin qed ngħinu wkoll l-ambjent dina is-sitwazzjoni. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna isma' talb tagħna eħlesejna u waqaf magħna. Glorja l-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Urina li inti omna għalik isma' talb tagħna, Ġesu li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrilna dnubietna eħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-irwieħ kollha speċjalment il dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw, nikkontemplaw l-ewwel misteru tal-ferħ meta l-Anġlu Gabriel ħabbar lil Sitna Marija li kellha tkun Omm Alla. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek,
ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u l-għaddaħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni, Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija, Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija, Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija, Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija, Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija, Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija, Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija, Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija, Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija, Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija, Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Glorja lill-Missier, lill-Iben, lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem, Amen. Marija Santissima urina li inti omna lik isma talb tagħna, Ġesu li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrilna dnubietna jeħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-irwieħ kollha speċjalment il dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw, nikkontemplaw it-tieni misteru minn tal-ferħ meta Sidna Marija marret iżżur il-qariba tagħha Santa Elisabetta. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u l-għaddaħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni, Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija, Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija, Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija, Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija, Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija, Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija, Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa
Umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna lik isma talb tagħna Ġesu li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrilna dnubietna eħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-irwieħ kollha speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw, nikkontemplaw it-tielet misteru tal-ferħ meta Sidna Ġesu Kristu twilet fil-ar ta' Betlem. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna lik isma talb tagħna Ġesu li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrilna dnubietna eħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-irwieħ kollha speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw, nikkontemplaw fir-raba misteru tal-ferħ meta Sidna Marija u San Ġusepp ippreżentaw lil Ġesu fit-Tempju. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa,
u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma talb tagħna Ġesu li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaffrilna dnubietna eħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-irwieħ kollha speċjalment il dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw, nikkontemplaw meta Sidna Marija u San Ġusepp tilfu lil Ġesu u wara 3 ijiem sabuh fit-tempju jiddisputa mad-dutturi. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, ħafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa
u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier, lill-Iben, lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Orina li inti omna rik jisma' talb tagħna, Ġesu li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrilna dnubitna, eħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-irwieħ kollha, speċjalment il dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, om tal-ħnina ħajjaħlewwa u tama tagħna, slima lik lilek ngħidu, għaliex aħna turufnati u li teva. Lilek nitnedu, aħna li nibku u nolfqu f'dan il-wiet tad-dmuħ. Ejja mela avukata tagħna dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina u urina wara dan it-turufnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek o ħanina o pija o ħelwa Verġni Marija. Skont l-intenzjonijiet tal-Papa, missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier, lill-Iben, lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistrieħu fil-paċi. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qattalb tagħna. Kristu il-qattalb tagħna. Missier eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Umm Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xebbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħniena. Itlob għalina. Om tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om it-tama. Itlob għalina. Om li żjed safja. Itlob għalina. Om li żjed nadifa. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-pariri tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok aqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tiba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka ta' rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob għalina. Kewba ta' filodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midinbin. Itlob għalina. Faraċ tal-migranti. Itlob għalina. Faraċ tal-imniktin. Itlob għalina.
Għajnuna tal-insara, itlob għalina, Sultana tal-Anġli, itlob għalina, Sultana tal-Patriarki, itlob għalina, Sultana tal-Profeti, itlob għalina, Sultana tal-Apostli, itlob għalina, Sultana tal-Martri, itlob għalina, Sultana tal-Konfessuri, itlob għalina, Sultana tal-Verġni, itlob għalina, Sultana tal-Qaddisin kollha, itlob għalina, Sultana min isla mingħajr l-ewwel teba, itlob għalina, Sultana mtella s-sema, itlob għalina, Sultana ta' Rożarju Mqaddes, itlob għalina, Sultana tal-Familja, itlob għalina, Sultana tal-Paċi, itlob għalina, ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja, aħfrilna nitolbuk mulej, ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja, ħenna lina, itlob għalina qaddisa Alla, biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. għati lilna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħ u tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa li int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema, itfa bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern li x-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erbieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slim għalik ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija għedet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, itlob għalina, San Sebastian Martri, itlob għalina, San Turrokku, itlob għalina, San Pawl Missirna, itlob għalina, San Publiu, itlob għalina, San George Preka, itlob għalina, Beatu Nazju Falzon, itlob għalina, Beata Deodata Pisani, itlob għalina, intom qaddisin protetturi tagħna, itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. O Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħixu saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek li sem imqaddes tiegħu,
Imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem. Imbirek l-isem ta' Ġesu. Imbirka l-qalb għaddisa tiegħu. Imbirek id-dem għażiż tiegħu. Imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal. Imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu. Imbirka l-kbira Alla Marija Santissima. Imbirka l-imqazza u makolata konċezzjoni tagħha. Imbirek it-tluħ glorjuż tagħha fis-sema. Imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Om. Imbirek San Giuseppe paruf skassismu tagħha. Imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.